L-għada tal-mewta traġika ta' żagħżugħ Rabti Simon Bsajla ta' 24 sena, il-pulizija issoktat bl-investigazzjonijiet tagħha biex tistabilixxi il-kawża tal-mewt. Dan wara l matul il-jum tal-ħamis saret l-awtopsja fuq il-kadavru tiegħu. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija qalu ma' One News li l-probabilità li Bsajla miet meta kien qed jagħmel it-taħriġ tal-apnea teknika tal-azz li permezz tagħha iżżomm in-nifs. Qalu li għal kontrarju ta' każ ieħor simili seħħ il-ġimgħa l-oħra u li fih tilef ħajtu Nil Żamit, Bsajla ma kienx qed jodos b'kamera u għalhekk se jkun aktar diffiċli għall pulizija biex tistabilixxi eżatt x'seta' mar ħażin taħt wiċċ l-ilma baħar. L-istess sorsi qalu li Bsajla ma kienx ilu mejjed u miegħu instabu xi piżijiet u arloġġ ma jdeh li ġeneralment jozzu bihom l-addasa. Il-kadavru tela mill-baħar permezz ta' azzjoni spontanja ta' membru tal-Protezzjoni Ċivili. One News tkellem mal-Station Officer tal-istazzjon tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili tax-Xemxija, Frederick Samut. Membru tal-Protezzjoni Ċivili minn tagħna, ejjeru Sandro Muscat, biex ma jitlifx ħin qabad u niżel mill-ewwel għall-persuna ġifieri neżaħwejġu u qabas għall-persuna biex naraw x'nistgħu nagħmlu f'każ li forsi jkun hemm xi ċans jew tama li dil-persuna tiġi salvata. Sfortunatament ma kienx il-każ. Simon tilef ħajtu meta kien qed jodos bin-nifs fix-Xemxija u tella bla ħajja mill-baħar taż-żona tal-Veċja. F'kumment fuq Facebook irreaġixxa wkoll Kerstin Sant iż-żagħżugħ li qal li lemaħ l-ewwel il-kadavru tas-żagħżugħ taħt il-baħar. Qal kif minn kelli azzjoni malajr sabiex isalvaħ kien tard wisq għax Simon kien laħaq miet. Etjem Bsajla u Simon ukoll sellem lilħu b'messaġġ qasir. Dwar dan il-każ infetħet ukoll inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa Jana Mikalles ta' Fraċ filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew mill-Assa tal-Qawra. Intant b'reazzjoni għal dawn iż-żewġ disgrazzi fil-baħar f'anqas minn ġimgħa l-uffiċjal tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili appella għal iżjed attenzjoni meta l-addasa jipprattikaw dan l-isport. Kinti persuna adulta jekk sejjer todos afżal il xi ħadd isma' jien ħankun hemmhekk fil-5 nċempillek, fis-6 nċempillek. Idealment ikunu tnejn biex wieħed jżomm il-body system. Biftit iktar attenzjoni, forsi nkunu nistgħu nevitaw jekk bda l-appell nevitaw disgrazzja waħda nkunu għamilna xi ħaġa ta' ġid.